Waqt żjara li għamel fit-taqsim għall-kura tal-Mart fil-Kliwi, id-Deputat Prim Ministru Ministru għas-Saħħa Chris Fearn qal li f'din it-taqsima hemm impjant ta' reverse osmosis li jippurifika l-ilma. Bħalissa f'Malta hawn madwar 220 pazjent Mart fil-Kliwi u li jieħdu trattament ta' hemodialysis b'mod regolari mill-Isptar Mater Dei. Biex il-magni tal-hemodialysis ikunu jistgħu jaħdmu jkollhom bżonn ilma purifikat, Chris Fearn spjega li għal kull ċiklu ta' hemodialysis jiġu użat ħafna ilma purifikat. Fil-renal unit jintużaw ammonti kbar ta' ilma purifikat. Kull ġimma jsiru 5 sezzjoni ta' renal dialysis. U għal kull pazjent, għal kull wieħed minn dawn il-5 sezzjoni, jintużaw 200 litru ta' ilma purifikat. U allura biex jintuża dan l-ilma kollu, Mater Dei stess għandu impjant ta' reverse osmosis. Waqt iż-żjara ntqal li apparti l-impjant ta' reverse osmosis, fl-aħħar xhur sar investiment fuq magni li jistgħu jiċċaqilqu u li jippurifikaw l-ilma. B'hekk dawn jistgħu jintużaw fi swali oħra fejn ukoll issir hemodialysis fosthom fit-taqsima tal-kura intensiva u fiċ-ċentru tal-onkoloġija. Il-Ministru għas-Saħħa fakkar kif fl-aħħar snin sar investiment kbir fit-taqsima għall-kura tal-Kliwi fejn ġew mibdula l-magni kollha li jagħtu l-hemodialysis għal magni aktar effiċjenti li jħallu inqas strapazz fuq il-pazjenti. Dan l-investiment kien jammonta għal 5 miljun euro.